Nisimgħu ħafna dwar il-bżonn li aktar persuni jkollhom aktar għarfien tad-dinja teknoloġika u jitalmu jużaw aktar servizzi elettroniċi. U dan l-ispirtu li qed ikompli jixpruna aktar kunsilli lokali jinvolvu ruhom fi proġetti li edukaw aktar persuni, speċjalment dawk feta avvanzata. It-tnejn filgħaxija r-Reġjun tan-Nofsinhar u l-kunsilli lokali li jiffurmaw nida l-kors bl-isem ta' eM-Citizen, kors għall-adulti u anzjani biex jitalmu jużaw is-servizzi elettroniċi u li minnu se jbenefikaw 14 il-kunsill lokali. Waqt it-tnedija ta' din l-inizjattiva edukattiva, s-Segretarju Eżekuttiv tar-Reġjun tan-Nofsinhar Elizabeth Vassallo fissret kif dan il-proġett se jservi fil-komunità. Ir-Reġjun ħa wkoll inizjattiva illi jisponserja il-proġett kollu u bekk inkunu nistgħu naqdu il-parteċipanti ta' 14 il-kunsill biex jitħallmu aħjar il-kompjuter u f'dan il-għan qed nispeċjalizzaw l-aktar fuq fuq l-aspett tal-anzjani. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Stefan Bontempo ħeġġeġ lil aktar minn 130 parteċipant li diġà applikaw għal dan il-kors sabiex ibidlu l-isfida tat-teknoloġija tal-informatika f'opportunità fejn permezz tal-mezzi moderni jfrankaw ħafna skariċ u jikkomunikaw aħjar bl-użu tal-mezzi moderni. Dan il-kors li se jibda f'Diċembru li ġiet jiġi mtella mill-kumpanija TCTC għal prezz ta' 15 euro biss fiċ-ċentri tal-lokalitajiet ta' Ħalqormi, is-Siġġiewi, il-Ħamrun, Ħalluqa, Ħalsafi, Santa Luċija u Żurrieq.